Missieru Iben ilhom għal dawn l-aħħar 35 sena jaħdmu fuq mudell ta' knisja. Proġett oriġinali għall-aħħar imsawwar b'fatturi partikolari li jagħtu ħajja lill-isbuħija tal-knejjes ta' pajjiżna. Żurna lil Salvu lil Simon Merċieqa fil-garaxx tagħhom fil-Fgura fejn ilhom jaħdmu fuq dan il-mudell għal dawn l-aħħar diċenji. Simon Merċieqa, it-tifel ta' Salvu, tkellem mal-mikrofonu ta' One News u spjega kif minkejja li l-mudell ta' din il-knisja jaf jidher komplut f'għajnejn kull min jaraħ, dejjem ikun hemm dettalji li jiżdiedu. Din il-knisja ma jermawix biss għall-festa tal-Kunċizzjoni, iżda għal numru ta' festi prinċipali matul is-sena. Aħna bdejna madwar 35 sena ilu. Jiena meta kont żgħir kont nilgħab b'xi artal dejjem u mill-artal ġew sedvar tal-ġimgħa kbira u mbagħad dal-modell u dejjem għaddejjin u dejjem nibbildjaw u dejjem inżidu u dejjem hemm xi żid, ġifieri ma tispiċċa qatt. Da hobby s-sena kollha. U barra dil-festa narmaw għal-ġimgħa kbira wkoll Korpus, festa tar-Rożarju, San Mikiel, il-festi prinċipali ta' matul is-sena. Simon għalinna kif għal dan il-modelli nataw anke għajnuna minn artisti Maltin bħal Renzo Gauci, stqarmana li l-aktar ħaġa għal qalbu f'din il-knisja hija l-pulptu li sar madwar 11 sena ilu u skulturat fil-ġews. U qal kif kull dettalli jinsab f'dan il-mudell ħafna ħin biex sar. Semmilna kif pereżempju il-linef, id-damask u l-brazzi kienu fost l-aktar fatturi li ħadu l-ħin biex jitlestew. Li nixtieq li qatt m'għandix pereżempju trieħi tal-artali. Trieħi tal-artali dawk li jkunu ħomor fuq l-artal u jkunu birrakmu fil-ġemp. Normalment ikunu birrakmu l-arma ta' dak l-artal partikolari. Pereżempju jekk tkun tar-Rożarju tkun Nome di Marija bil-kuruna. Dakat m'għandix dawk. F'ħsib li nżidhom il-qoddim ma kollox bil-mod. Għal-festa tal-Kunċizzjoni dan il-mudell se jkun miftuħ għall-pubbliku sal-ħadd fi triq il-merħba fil-Fgura.